Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech reġa' wera indeċiżjoni meta mistoqsi dwar il-futur tiegħu. Dan għaliex jaf li internament fil-Partit Nazzjonalista reġgħet għaddejja kampanja kontrih. Fost il-battuti ċari li tefa' fuq ir-radju kien hemm dawk lejn l-MP Roberta Metsola. Għal darb'oħra meta mistoqsi x'jista' jiġri fil-futur qal li min irid jgħin issa jrid jaħdem u mhux fil-futur. Jien mhux il-futur issa. Iżda din id-darba żied aktar minn hekk. Għal-mistoqsijiet tal-preżentatur Grech indika li jekk Roberta Metsola għandha aspirazzjonijiet Ewropej u ma tilħaqx, ma tistax tippretendi li mbagħad tiġi toħodlu postu. Fil-fatt, mistoqsi dwar dan wieġeb hekk. Mela inti sibna l-Labor jew aħna. Għaliex M'hemmx xi ħadd ma jasal x'imkien jitfaħ x'imkien ieħor. Aħna sibna l-Labor. U din irrepetija. Ma naħsibna il-Labor jew. Aħna n-nies nippruvaw jekk ma jirnexxilhomx ħaġa nippruvaw npoġġuhom oħra. Aħna l-politika naħduha bis-serjetà. Fl-istess programm irrepeta l-darba darbtejn li hu mhux fil-futur moħħu, iżda fil-preżent. Jiena xogħli mhijiex biss kemm se nġib punti fil-futur, jiena xogħli huwa lillum il-poplu jibqa' jinduna. Mistoqsi dwar il-ġejjieni tiegħu f'mument meta qed terġa' tinbet pressjoni dwar l-istrateġija tiegħu fit-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista, finalment wera indeċiżjoni. Jiena m'ħobbx nispjegola. Intant One News issa jinsab infurmat li anke minn Adrian Delija, Bernard Grech qed jiddejjaq. U sorsi fid-dar ċentrali qalu li nies ta' Bernard Grech insistew li b'dak kollu li ħareġ fuq Delija fl-modi, inkluż minn Daphne Caruana Galizja, dan ma jistax jieħu prominenza aktar mill-kap tal-partit. Sorsi mitħla tad-dar ċentrali sostnew li parti mill-istrateġija li l-attenzjoni ma tibqax ifukata fuq l-isptarijiet kienet ukoll biex Delija jerġa' jingħata l-ġenb. Dan minn barra l-fatt li l-gvern kien sod fid-deċiżjonijiet li kellu jieħu fil-konfront ta' Stewart u ħal passi kollha li kellu jieħu.